Eżis, daw kollha parti mill-familja mifruxa madwar Malta u għawdex kemuna naħseb manna l-ħadd. Imma voglio salutare tutti i nostri amici, fratelli, sorelle e anche figli di questa casa che ci seguono dall'Italia. Presto saremo con voi. Voglio incoraggiarvi tutti italiani per ascoltare questo messaggio, ovviamente in maltese non credo che lo capite, però in maltese domani in inglese, sarà domani in inglese, poi avrete la traduzione, sottotitoli in italiano. Allora, oggi parleremo sulla fede. Let us pray għajn tolbu fl-imkien u iftħu widnejkom beraħ. Kulħadd jitlob miegħi. Missi Qadis, grazzi ta' dan il-privileġġ li nista nisma nirċievi il-kelma qaddisa tiegħek. Spiritu Santu, għatini revelazzjoni tal-kelma tiegħek mulej u għamel minni dak li trid int. Ħanħalli l-kelma tiegħek tidħol f'qalbi, tinfidli qalbi, tatini għarfin u revelazzjoni. Iftaħ li għajnejja mulej għal-kelma tiegħek. Mhux biss biex nismaħħa, ma biex nifhimha u tbiddil qalbi u l-fema ta' moħħi. Dan nitlob fi żem Ġesu Kristu. Amen. Morru fi ktieb tal-Lut, kapitlu 11. Dan huwa kapitlu popolarissimu, però illum għall-ewwel darba ħanaqrawh kollu dal-kapitlu. Ma nidilli qatt li x'darba f'ħajti fil-service rajna dal-kapitlu kollu. Ovvjament, meta għandna service bħal da, ikonna livelli ta' arfin, ta' maturità fuq diversi temi, u inkluż fuq il-fidi. Ħana medda xej basics, ħalli nkunu kollha fuq l-istess paġna. Number one, fl-esperjenza tiegħi, bosta, inkluż Kristjani, iħaltu id-differenza bej fidi u tama. It-tama mhix fidi. L-Iskrittura tgħidlek hemm tlieta li jibqgħu għal dejjem, l-imħabba, il-fidi, l-imħabba u t-tama, faith, hope and love. L-ewwel Korintin kapitlu 13. Daw jibqgħu għal dejjem. Daw jibqgħu għal dejjem. Daw jibqgħu għal dejjem. They remain forever. Il-fidi, it-tama u l-imħabba. Mela mhumiex l-istess, jiġifieri li ħanilkom naqa' basics, mbagħad ovvjament inħeġġitkom għal dawk sew li intom preżentu dak li taraw biex intom tagħmlu l-kors li ħajibda ġimgħa oħra li jismu Studju tal-Fidi Biblika. Li ħajkollu bżonnu kull nifs ta' ħajtek. Il-fidi jiena nemmen f'kunċett li kulħadd fid-dinja għandu l-fidi. Fiex temmen ta' med differenza. Anka lati għandhom il-fidi. Aħna għandna l-fidi li Alla jeżisti, u huma għandhom il-fidi li Alla ma jeżistix. Imma xorta għandhom fidi. Kulħadd għandu xi tip ta' fidi. Issa, għandek il-fidi naturali tal-umanità, u mbagħad għandek il-fidi soprannaturali biblika. Il-fidi biblika mhux kulħadd għandu. Il-fidi biblika, il-maġġoranza tal-Kristjani li naf, jħaltuha, jħawduha u ma jafux joperaw fija. Issa, skrittura li aħna għandna nkunu nafuha bl-amment kull minnu Kristjan, Lut 11:6, ħanaqrawha dal-waqt imma nista' ngħidilkom bl-amment, hija impossibbli toġob il-Alla mingħajr fidi. Żomm f'moħħok li kieku inti ma poġġejtx il-fidi tiegħek f'Ġesu Kristu, ma tistax issalva. Ma tirċivi xejn minn Alla mingħajr fidi. Timxi bil-fidi, il-fejqan tirċivih bil-fidi. Nemnu l-kelma bil-fidi, noperaw bil-fidi, u skont Rumani kapitlu 14, dak kollu li mhux ġej mill-fidi huwa dnub. Wow! Allura, jekk inti tara l-Iskrittura
u anka tara Ġesu oġob il-Alla, Ġesu opera bil-fidi. Kemm minnkom kontu tafu li Ġesu ma kontux tafu li Ġesu opera bil-fidi? Kemm minnkom ma kontux tafu li Ġesu opera bil-fidi? Kollha kontu tafu li Ġesu opera bil-fidi? Għaliex għal ħafna snin jiena anke bħala Kristjan ma kontx nemmen li ma kontx nirrealizza li Ġesu għandu bżonn il-fidi. Kontu inta tirrealizza li Alla Ġesu kellu bżonn il-fidi? Sa nafti bil-fors. Għax jekk inti ma tista' toġob il-Alla mingħajr fidi, mela Ġesu la ġob il-Alla żgur opera bil-fidi. Jiġifieri dak huma basic suppost common sense ta'. Imma mhux daqshekk common sense mhux daqshekk komun. Sewwa? Allura, meta inti tara kif Ġesu opera, Ġesu huwa l-iktar wieħed li joġob il-Alla għax kien perfett, imma Ġesu xorta wieħed bħala bniedem opera bil-fidi. U meta inti tara l-Ġesu għaliex kellu s-suċċess fil-ħajja tiegħu, mhux biss għax kien bin Alla, mhux biss għax ma kellu ġnub, imma wkoll għax opera bil-fidi. U hemmhekk tibda tinnota li il-fidi kif naraw aħna, jew bosta Kristjani, jew bosta nies oħra, u l-fidi kif Ġesu jopera fiha u jimmanifesta fiha, hija totalment differenti, għalkemm m'għandix tkun differenti. Aħna għandna l-iskrittura tgħidlek aħna għandna l-fidi ta' Ġesu Kristu. Galatin 2:20 tgħidlek aħna rċivejna l-fidi ta' Kristu. Qed tifhmu? Ktib tal-Lut kapitlu 12 vers 2 tgħidlek Ġesu huwa l-awtur tal-fidi tagħna. Amen. Mela il-fidi biblika hija l-fidi ta' Kristu, il-fidi li tara fi Kristu u kif suppost jopera Kristu u kif suppost jiena u inti noperaw. U mbagħad da biss, diġà da biss 5 minuti, tibda jgħid il-mamma mija. Issa timda tinnota kemm importanti mill-fidi għaliex jiena u inti ma nagħmlu xejn bħala Kristjan minn l-fidi, xejn, letteralment laqas tibda il-Kristjaniżmu tiegħek laqas jibda. Jekk jiena kelli nsaqsikom mistoqsija bażika aħsbu qabel ma tirrispondi, ma rridkom tirrispondu. Meta inti smajt il-Vanġelu, inti għamilt xi ħaġa biex salvajt. Propju għamilt żewġ affarijiet. Anzi, 3. Fuq 3 ta' il-borma. X'għamilt? Smajt? Ament? U aġixxejt. Jew nkella. Smajt li emmin dak li smajt, u ħana biex nemnu. Biex nemnu. Qalbek. Ent emmin dak li smajt, qalbek. Xiktar. Stqarrejt dak li emmint, u għagġi xejt fuq dak li emmint u stqarrejt. Daw il-3 punti, din hija vera powerful. This is really, really powerful. Daw il-3 punti huwa kif toperanta fis-saltna fuq kollox, f'kull settur, jekkux għal-finanzi, jekkux għal-relazzjoni, jekkux għal-fejqan, jekkux għal-ħelsin, jekkux għal-tkeċċixjaten, jekkux għal-protezzjoni, jekkux inti biex taddi minn persekuzzjoni, anka taddi minn dibattijiet, għax il-fidi mhux biss barkiet iġiblek, il-fidi iġiblek kollox ma tar persekuzzjoni. Il-fidi qudiem id-dinja u anka qudiem xi Kristjani tiġi inti mistmell jiddieħku bik. U għaw min jgħajjar ukoll għax aħna nies tal-fidi. Però ma nistax nifhem x'inhi l-alternattiva. Tippreferi tkun nies tad-dubju? Jekk inti qed tajjarni għax jien bniedem ta' fidi, allura inti x'tiġi? Jew bniedem ta' dubju jew baħnan. Sewwa, u inti ovvjament minti qed taqbad l-ebda kunċett anke l-basics m'intix taqbad. Anyway, sewwa, allura importanti di ħanibdew naqraw miktib tal-Lut kapitlu 11. Il-fidi hija pedament tal-ħwejjeġ li għandna nittamaw. Il-fidi hija l-pedament. Kulħadd jgħidha miegħi. Il-fidi hija pedament tal-ħwejjeġ li għandna nittamaw. Hawnhekk di biss din it-tieni parti tal-ewwel vers, għandna l-ewwel vers. It-tieni parti tal-ewwel vers tista' tagħmel seminar fuq. Hija l-prova
tal-ħwejjeġ li ma narawx. Meta inti tmur qorti, għandek kawża l-qorti, inti tagħti prova ta' xi ħaġa li jaraw. Il-malfidi hija prova ta' xi ħaġa li ma tidirx. Mur skreċċja naqa' rasek fuq dik. Kif taħdem di? Għax hekk hija prova, jiġifieri tiġib lil provi, rid naraw. Ma di bil-kontra tgħidlek il-fidi hija il-prova tal-affarijiet li ma jarawx, li ma jidrux. Ma jfissirx li għax ma jidrux ma jeżistux. Get it. Get it. This is powerful. I'm setting you free tonight. Get it. Kulħadd jgħidha warajja. Il-fidi hija prova tal-ħwejjeġ li ma jidrux. Ma jidrux ma jfissirx ma jeżistux. Għanerġa' ngħidha. Li ma jidirx ma jfissirx li mhux diġà qiegħed hemm, mhux diġà jeżisti. ħafna affarijiet inti u jiena noperaw ħafna affarijiet li mingħajr ma nirrealizzaw ma jidrux imma nibbażaw fuqhom. Il-gravità. Kemm minnkom qed taraw il-gravità? Gravity. Eżatt, hawnhekk oħra ngħidli muraqbes, muraqbes minn fuq xi ċint. Ma jew minn fuq xi solar bini. U tiskopri il-qawwa tal-gravità. Jekk ikollok ċans tirrealizza wara. Ma tidirx il-gravità, ma hemm qiegħda. Taf il-fejqan tiegħek kemm qiegħed? Taf li l-barkiet tiegħek diġà jeżistu? Taf li l-ħelsien tiegħek diġà jeżisti? Fejn hu? Fil-realm li ma jidirx. Meta tibda titgħallem topera bil-fidi, dak li ma jidirx jibda jidher, jimmanifesta. This is powerful. Għaliex ħafna mill-Kristjani jaqtaw qalbhom għax ma rawx. Għax ma ħassux. U jekk inti timxi f'daw l-affarijiet, diġà ħadd iffejlja, m'intix ħadd tirbaħ il-battalja jew m'intix ħatara il-wedit jimmanifestaw f'ħajtek. Mela l-fidi, diġà ħaġa interessanti. Il-fidi tħares tara fil-ħajja fid-dinja spiritwali. Kemm minnkom temnu li Ġesu huwa preżenti hawn? Qed tarah? Hawn xi ħadd qed jarah? Qed tara l-Ġesu? X'libes illum? M'għandix dubju li hawn min jista' jkollok viżjoni. Sewwa nemnu għaliex nemnu? Għax nemnu li fejn hemm tnejn jew tlieta miġbura f'ismu u għedna li jkun preżenti. Ma mhux narah, imma nemminha. Ġifieri nemmen b'konvinzjoni dak li mhux qed nara. Għad-dinja dak bluha. Intom timxu wara xi ħadd li ma tarawx. Eżatt. Sewwa, mela, vers 2, dak għandna vers 1, in-nies tal-imoddi oġbu lill-Alla sewwa għax kellhom fidi. Għaliex oġbu lill-Alla? Jekk inti taqra l-Vanġeli, l-unika darba, anzi, l-unika kemm il-darba li Ġesu ċanfar id-disċipli ta' fuq xi ċanfarhom? X'ma kellhomx fidi. Issa ngħidlek jiena. Kemm minnkom tixtiequ titgħallmu u tikbru f'dawn l-affarijiet, tixtieq? Li kieku jien il-pastor, mhux qed ngħidlek għax jiena wasalt, jien ma wasaltx għadni f'ġerni, f'vjaġġ bħalkom. Imma kieku ngħidilkom jew ngħid xi wħud minnkom ilkom int m'għandekx fidi ta'. Le għandi fidi! Senna ftit, il-fidi biblika iġġelek taġixxi fuq dak li ma jidirx. Inti qed tistenna biex taġixxi fuq xi ħaġa li tara.
mela l-fidi biblika qatt m'għandekx. Jew nkella ħankun daqsxejn iktar grazzjuż. Il-fidi biblika taġixxi fuq dak li ma jidirx. Allura, wis probabbli għandek fidi imma dak ma tafx topera fija. Nippreferi t-tieni waħda, għaliex jekk int vera poġġejt il-fidi fi Kristu, tiġà qed topera fuq il-fidi li ma tarax. Kemm minnkom temnu li ħadd morru l-ġenna, b'idej? Kemm minnkom rajtu għall-ġenna? Aw kif taf li sejr il-ġenna? Mhux qed nitkellem fuq Paradise Bejda? Kif taf li sejr il-ġenna jekk ma rajtix? Qed tifhmu kemm aħna nibbażaw f'ħafna bnadi u fejn irridu, forsi minn ma nirrealizzaw, kemm nibbażaw il-fidi tagħna fuq dak li ma jidirx u jiena konvint li jien salvat, konvint li jien maħfur, konvint li jien għandi post u ismi miktub fil-ktieb tal-ħajja u konvint li d-destinazzjoni finali tiegħi għall-ġenna, għalkemm mbagħad ħanerġgħu niġu fuq l-art. Wow, interessanti di. Tifhmu? U l-fidi rebbieħa li tirbaħ fuq id-dinja, fuq il-mart, fuq il-problemi, hija l-fidi li taġixxi mhux fuq dak li tara, imma fuq dak li Alla qal. Biss. B, kapital, I, S, highlight, magnified. Biss. ħanidilkom frażi oħra, dawn huma frażijiet powerful. Il-moment, u please, aqbada di, please, aqbduha. Il-moment li tirreaġixxi fuq xi ħaġa oltre minn dak li qal, m'intix taġixxi bil-fidi. Ħokna rasi. X'inhi di? Il-moment li int qed tagħmel reazzjoni fuq xi ħaġa għajr ħlief dak li hemm miktub, int m'għadekx timxi bil-fidi. Nerġgħu ngħidu għadi? ħanejda bl-Ingliż. The moment that I react to something other than what is written, I am no longer operating by faith. I'm no longer acting, I'm reacting. Faith does not react. Faith acts. Now listen, anything which is not of faith is sin. How many Christians there are in sin? ħana ma bħal Ġesu. Minu bla dnub jitfa l-ewwel ġebla. Romans 14:23. 33. Whatever is not from faith is sin. Dak kollu li mhux ġej mill-fidi u dnub. Qed taħsbu? Qed taħsbu fuq dawn l-frażijiet? ħanerġa' ngħidha. ħanejda bit-Taljan, ħaniprofa ngħidha bit-Taljan. Per voi italjani. Il momento che io reagisco su qualcosa oltre di quel ciò che è scritto, la parola, non sto più operando con fede. Mela raba darba, il-5 darba, il-6 darba. Il-moment, kulħadd jgħidha warajja, li jiena nirreaġixxi fuq
xi ħaġa oħra għajr minn dak li hemm miktub m'għadniex nopera bil-fidi. U dak kollu li mhux ġej mill-fidi huwa dnub u ma jġobx l-Alla. Għanna rux ma ta' knejjes mimli jadnub. U l-unika dnub li Kristu ċanfar fuqu kontinwu. Wow. ħanedilkom bl-Ingliż di. Tiġatilkom. If the devil manages to move you, listen, I'm speaking very softly and slowly because these are some powerful revelations. Titkellem bil-mod għax dawn huma vera revelazzjonijiet qawwija. If the devil manages to move you to react, then you are not acting on the word of God. Now you are reacting to something other than the word of God. Il-moment jekk ladu jirnexxielu iqanqlek biex tirreaġixxi, mela issa m'għadekx iktar taġixxi fuq dak li hemm miktub, immissa qed tirreaġixxi għal dak li huwa madwar ċirkustanzi. Jekk jien nirreaġixxi għal ċirkustanzi qed nagħmel violation ta' xemm miktub u qed ingiddeb lill-Alla. The moment I react to circumstances, now I have made God a liar. Issa tifhmu għaliex l-Iskrittura tgħidlek impossibbli toġob l-Alla mingħajr fidi? Mhux diffiċli da. Impossibbli. Every action I take, not reaction, action. Fid-dinja jeżistu Kristjani, kif joħroġ avviż il-gvern, il-Kristjani jirreaġixxu. Kif jisimgħu daqsxejn news, gwerra, mart, jirreaġixxu. Kif ikun hemm problemi fil-finanzi, jirreaġixxu. Kien hemm problema fil-Knisja, jirreaġixxu. They're all in sin. Holy Spirit, speak to us. Kellimna mulej. Let me drive it a bit closer to home. Il-moment li t-tabib għallek xi ħaġa, insejt xtejt il-kelma u rreġixxejt. Il-moment li irċivejt kont id-dar u inti bżajt u s-sirt ansjus irreġixxejt. Il-moment li xi ħadd għallek xi ħaġa biex iġiblek konfużjoni, iweġġelek qalbek, gideb kontra tiegħek, lajja kontra tiegħek. U inti irreġixxejt. Insejt xtejt il-kelma. Everybody say this with me. The moment I react to what the world and circumstance say, you're sinning. Ullallu fej sejjer, pastor.
Le, actually not far. You're supposed to imitate Jesus, that's all. Tell me how many times did Jesus react? Għid li meta rajna l-ġesu jirreagixxi. Għad. Għaz darba. Dejjem jaġixxi fuq xjajt il-missier li hija fil-Bibja. Dak li qallu l-missier jgħidu lilek u lili. This is a powerful revelation. U ħanerġa' nirrepetija għax it's truly powerful. If I react to what I feel, to what I see, to what circumstances dictate, if I react, I stepped out of faith into sin. Jekk jiena nirreaġixxi għal dak li smajt, għal dak li rajt, għal dak li ħassejt, għal ċirkustanzi ta' madwari, jekk jien irreaġixxejt, jien ħriġt barra mill-fidi u dnibt. ħantikom powerful revelation oħra raġeja. Adam u Eva liema dnub għamlu. Ble mhux disobedjenza. Tista' tgħidha jekk dik hija general consensus. Alla qallhom jekk tiklu minn il-frotta tmutu. Ikkonsidrawx qallhom id-demonju, imma jekk tikluha mhux veru tmutu. That's it. Dak il-ħimi, tu laqqas kunu ħadu gidma waħda. Il-moment li tikkonsidra, this is so powerful, man. I'm telling you, it is so powerful. Il-moment li tikkonsidra xi ħaġa oltre minn dak li Alla qal, int dnibt. Ma dakx toġob l-Alla. Waqajt fid-dnub. Dak l-unika dnub li Adam u Eva għamlu. Issa tifhem għaliex bil-fide biss tista' salva kemm kbira importanti li jiena nemmen Alla x'qal għax dawk waqqawna billi m'hemmnux Alla x'qal u jiena rridu nerġgħu nitwieldu minn ġdid billi nemmnu Alla x'qal. This is powerful stuff. Lut 11. Innaħseb dil-lezzjoni ħad ispiċċa kors waħeda. Vers 3. U permezz tal-fidi li aħna nemnu kif Alla ħoloq id-dinja bil-kelma tiegħu biex f'liema dinja tinsab int? Ix-dinja tinsab fija? Jekk titbiddel id-dinja tiegħek, mamma mia, Holy Spirit, thank you Lord. I'm receiving a flow of revelation right now, I'm telling you. It's true. It's true. I'm receiving so much revelation. If you want to change your world, change what you believe. And if you want to change your world, you have to believe what God says. Period. Jekk trid tbiddel id-dinja tiegħek u tikkrea dinja oħra, tittemmen b'konvinzjoni x'qal Alla u taġixxi fuqu. U l-ħass tieklu minn filgħodu sa filgħaxija u jagħmellek tajjeb u tibda ssaffar iktar sabiħ. Għax aħna nnammorin
انتو الخاص. الأمورين ta' xuħud u iktar ħelti minn sidhom. U permezz tal-fidi li aħna nemnu li Alla ħalaq id-dinja bil-kelma tiegħu. Ekli minn dak li ma narawx. Minn dak li ma narawx. Kemm minnkom qed taraw il-kelma li qed ngħid? Kemm minnkom qed taraw il-kelma li qed ngħid? Hawn xi ħadd qed jara? ħadd qed jara? Imma teżisti. Inti taf li qed inbiddillek ħajtek jien bħalissa? Ifhmuni sewwa. Mhux jiena bħala Gordon, il-kliem li ħireġ minn fommi tbiddilek ħajtek, taf li bħalissa? Taf li jekk qed nolterak bħalissa? Qed nolteralek kif taħseb. Qed inbiddillek ħajtek, kif taf? Ifhmuni sewwa. Mhux Gordon, il-kliem li ħireġ minn fommi. ħadd mu qed jarah, imma inti laqqas taf li qed inbidlek mingħajr ma tara xi tisir. Qed tifhmu għaliex importanti tiġi l-fellowship u tpoġġi taħt il-kelma għaddejja tal-Alla. Kemm hawn nies li narajt f'ħajti, apparti li jinbidlu, jisalvaw, jinħelsu, joħorġu minn dal-post u mingħajr ħadd qatt ma talab fihom jisparixxi l-ġieħu l-mart. Għala. X'il-kelma hija bħal xabla bħal laser li tidħol f'ġismek. Għalhekk min ikun ma jiflaħx ngħidlek xorta ejja l-fellowship. Għax il-kelma weħida hija kreattiva, hija mimlija qawwa, għas għandi bżonn nimmitti dejja xorta u saqajja xejn zero. Irċiv il-kelma u d-dinja tiegħek tinbidel. Halleluja. X'in ikbar battalja li jiena u inti niffaċċjaw? Araw Mark 4, Luqa 8, Mattew 13. Il-parabola tal-kelma, tal-bidwi li żara l-kelma. X'ġi jisraq ix-xita? Il-kelma. U l-fidi tiġi permezz ta' smigħ u smigħ permezz tal-kelma. Alleluja. Lut 11. Ħanerġa' ngħidilkom għas-seba' darba. Jekk ix-xitan jirnexxielu iqanqlek biex tirreaġixxi fuq dak li qed tara, fuq dak li qed tħoss, fuq dak li qed tisma' barra, int ħriġt mill-fidi u dħalt fid-dnub. Jew taġixxi jew tirreaġixxi. Il-bniedem ta' fidi jaġixxi. Il-bniedem tal-feeling jirreaġixxi. Vers 4. Kien permess tal-otjiet li Abel offra lill-Alla sagrifiċċju aħjar minn ta' Kain. Sagrifiċċju li bis-saħħa tiegħu kiseb xhieda li hu kien raġel ġust Abel u Kain. Abel offra l-aħjar mill-merħla, Kain offrilu il-fdalijiet. Blima għamlu dak, blima x'qanqlu biex għamelek. Il-fidi. Alla taħxida tal-otjiet tiegħu u b'dik il-fidi u għadu jisamma leħnu għat li miet. Kien minħabba fil-fidi tiegħu li Enok ittieħed minn fost. Nisimgħu aħwa bumma miegħu. Disa kien għadha seminar on this alone. Infatti li kun ipon nitkellem fuq il-fidi dejjem qas nispiċċa qab nitkellem fuq il-fidi. Vers 5. Jina appoġġejt taħt postlu ta' fidi, li Alla miss id-dinja tbieħ permezz ta' ħajtu. Vers 5 tgħidek kien minħabba fil-fidi tiegħu li Enok ittieħed minn fostna hekk li hu l-mewt ma rajiex.
ma nstabx iżjed għax Alla kien miegħu u ħadu. U tassew qabel ma tieħed kien kiseb xhieda li hu kien oġob il-Alla. Ħantikom naqra rivelazzjoni oħra. This is a message full of revelations għalija. Luqa 8. Meta jiġi bin il-bniedem ħajsib fidi. L-aħħar ġenerazzjoni li Kristu ħajjiġi għalija bil-fors titkun bħal tal-ġenerazzjoni ta' Enok li fihom sab fidi. Mhux feelings. Fidi. Nies jaġixxu fuq xem miktub. Nies li joġbu l-Alla u r-rapport tagħhom oġob il-qalb tal-missier għax tant huma mimlija fidi. Nies mimlija fidi ma nies mimlija bil-kelma. Nies li għamlu deċiżjoni li jiena mhux ħanimxi fuq dak li nara nisma' u nħoss għax il-Bibbja il-kelma hekk tajda. Smith Wigglesworth kellu frażi tal-ġen isimgħuha talmuha u applikawha. I am not moved by what I see. I'm only moved by what I believe. Dik ovvjament għalwa ħafna nies. Imma Smith Wigglesworth kien jgħid I'm only moved by what I believe u kien jgħid xi ħaġa oħra bħal nsejta. Imma da raġel ta' fidi fil-ministeru tiegħu qajjem 35 nies mill-mewt. Mhux f'daqqa ovvjament. U kien jgħid dal-kliem. If the Bible says it, I believe it, and that settles it. Ma kienx jgħid bħal ħafna, imma pastor. Il-moment li int qed imma ħanidilkom aħwa, bimħabba ħanidilkom. Number 1 dak li qed inxanda lilkom japplika għalija. Ġifieri jiena minix eżentat. U t-tieni unut li tiġi tgħidu li imma ħanejlek xi ħaġa, tgħidli xejn. Għax l-istess ħanerġa' ngħidlek. Jekk inti ħadd isimgħuni. Ġagbu wieħed vers 7 sa 8, 5 sa 7, sorry. Il-mument li inti tikkonsidra xi ħaġa oltre, Alla jgħidlek no, baby. Ma tista' tirċievi xejn iktar minn għandi. Għax inti issa ma tex tikkonsidra xi qed jiena, qed tikkonsidra xi ħaġa oħra. Imminni nitlob pastor. Taf li ħafna mill-affarijiet laqqas għandek għalfejn titlobhom kull ma tagħmel temmen u rirġivihom. Ħafna affarijiet li Kristjani jitolbu għalihom tini. Għallek qatt ma Alla għallek itlobni biex intik għadok l-affarijiet. Għax diġà wettomlok kull m'għandek tagħmel irċievi u bil-fidi. Il-fatt li qed titlob għal ċertu affarijiet li Alla diġà wedek diġà taħli rux ma taħina għatterreħ li m'għandekx fidi. Għax kieku għandek il-fidi taqbad u tirċivija u taġixxi fuqha. By the way, dal-messaġġ naf li nħobbu ħafna, il-messaġġ tal-video ġabni ħafna. Però ħanejdlek, jaħdem l-iktar f'nies mejta. Għaliex il-messaġġ tal-fidi mhuwiex għal kulħadd, il-messaġġ tal-fidi huwa għal nies mejta. Xtajt id-dinja, xtajt in-nanna, xajt it-siju, xajt il-pappagal. Xajt u minnu, xtajt il-mera. Il-messaġġ tal-fidi memx faith plus, faith only. Il-protestanti, l-evangeliċi jiftaħru li aħna we're saved by faith alone. True. Vera. Il-Kristjani u l-Evangeliċi u l-Protestanti jiftaħru li aħna salvati bil-fidi biss. U vera tgħid il-Bibja tgħidlek. Ma għalfejn qed tirreaġixxi fuq bosta affarijiet li qed nara.
Inti mhux suppost taġixxi fuq il-fidi biss. Inti stess tagħmel isqarrija li aħna salvati bil-fidi biss. U kif ġiet il-fidi? Emminta, stqarrejta u ġexxejt fuqha. Rumani kapitlu 10 vers 8 sa 13. Meta jiena u inti niġu it-testjati, problemi, mart, finanzi, relazzjonijiet, paroli fil-vojt. Sawa, ir-reaction tiegħi taf x'għandha tkun? Nothing. Because actually there should not be any reaction. Kulħadd tgħid il-daħdek. Jekk inti tirreaġixxi, ejda lil xi ħadd. Jekk inti tirreaġixxi, ħriġt mill-fidi. Jekk tirreaġixxi fuq x'qalu, x'rajt, x'ismajt fuq il-news, x'qal il-gvern, x'qal l-oppożizzjoni, x'qal il-Papa, x'qal il-CNN, x'qal il-But. Jekk jien nirreaġixxi, m'għadniex fil-fidi. Il-fidi taġixxi, mhux tirreaġixxi. Jiena u inti irridu nkunu għad-dinja strambi. Jien ma nfittix id-dinja biex tipprova tifhimni. Anzi, anka nies li nħobb u napprezza u forsi anka nuhu pjaċir magħhom, ma nipprovax nfittixhom jifhmuni. Għax jekk maħniex on the same wavelength ta' fidi, ħajdu li kif jitkellem hekk. Inti mejjed. Inti qisek bla dem. Il-fidi ma tirreaġixxix. Il-fidi tafx għal Alla u taġixxi. End of the story. Done. ħanejdilkom, intom tafu l-istorja il-ħolma li kelli xarru nofsilu. Meta rajt mewġa ta' ħmieġ, esplużjoni, u rajt il-mulej ġej fuq baħar u vera. Sewwa, fil-ħolma, apparti li Ġesu kellimni u ġeħdejja u misni tliet darbit u xukjani, però ningrazzja Alla f'dak il-ħmieġ kollu dik il-challenges kollha li rajt fil-ħolma. Nirringrazzja lil Alla, nagħti glorja lil Sidi Ġesu. Taf li qatt ma misni u jiena kollu dejjem kont fuqu. Ġemajlu t-tfal jena t-lom I changed profession. I became a windsurfer. I surf over the waves. I'm not under the wave. I'm over the wave. And no matter how big is the wave, the bigger is on the inside of me. Għaliex irrid naġixxi, mhux nirreaġixxi. Irrid naġixxi. Għara kemm il-darba t-nejdilkom di. Dak mux zbal mux zbal fil-video, dak li intom taħsbu għed tiġi repetut. Dak għed nirrepetiħ apposta. Sawa mux għax waħel il-video. Trid taġixxi. Xjajt il-mulej fuq saħtek. Aġixxi fuq dak li qal. Xjajt il-mulej fuq il-relazzjoni tijak. Aġixxi fuq dak li qal. Xjajt il-mulej fuq il-finanzi tiegħek. Aġixxi fuq dak li qal. Xjajt il-mulej fuq l-aħħar ta' żminijiet. Aġixxi fuq dak li qal. Xjajt il-mulej meta tiġi xi virus u xi pandemija. Naġixxi fuq dak li qal. Għaw xi aħwa llum qegħdin il-ġenna għax irreaġixxu fuq dak li qal World Health Disorganization. U qatlu rixmata nies. Actually, qatlu nies minn ġewwa River of Love. Ma menu qegħdin il-ġenna.
Di għadda l-introduzzjoni, Ma nafx nispiċċa xahar ieħor kulħadd jibqgħu. Ejja nkomplu. Vers 5. Mingħajr il-fidi ma jistax kulħadd jgħid impossibbli li toġob il-Alla. Għax kull min jersaq lejn Alla jrid jeħtieġ jemmen li Alla hu. U li hu jagħti l-ħlas xieraq lil dawk li fitxuh bil-fidi. Kien minħabba fil-fidi tiegħu Noe, marraf minn Alla dwar ħwejjeġ li kienu għadhom qatt ma jidhru. Isimgħuni aħna naqraw din il-sejjer. Vera da ngħidlek I'm looking forward biex nagħlem dan il-kors tal-fidi. Aħna nħarsu lejn Noa u naraw il-film ta' jinnaf Noa żgħar, kun uħdu pjaċir naraw. Isimgħuni daw qatt mara vapur f'ħajtu ta'. U la, għax-xita. Ġifieri intom taħsbu li jinnaf kien xi meteorologist da joqgħod isegwi t-temp. Tifhem? U meta l-mulej qallu ibni arka, daħħa sebu forsi jiena u inti naħsbu li għadda ftit xhur u bdiet ix-xita. Għadda fuq 100 sena ta' fuq dak li qallu Alla ġej. Għamel 100 sena jiġi żufjattat. Għax ibbaża fuq dak li Alla qal. U dik il-fidi il-Bibla tgħidlek toġob l-Alla. Mimli bil-biża' qaddisa biex bena arka biex isalva l-familja tiegħu. U b'dik il-fidi kkundanna d-dinja. Meta jiena u inti naġixxu bil-fidi, taf xi ħossuhom in-nies? Ħossuhom ħażin u kkundannati quddiemek. Mhux aħna nikkundannawhom il-fidi tiegħek. Kienet il-fidi li ġalet lill-Abram jobdi s-sejħa ta' Alla. Meta dan qallu biex imur fart li kien se jagħtih b'wirt. Kellimna fuq il-wirt tagħna l-ġimgħa l-oħra. Hawn nies illejla mhux qegħdin il-felgħu xi bdejlek għaliex? Għax minflok aġixxu, irreaġixxu. Mux inti tlab biex Alla jkellmek u għed ikellmek. Żwiġijiet jitkissru Kristjani, ta' mux għad-dinja Kristjani. 50%, 51%, 52%. Żwiġijiet Kristjani. Tinejlek għax jitkissru għax jirreaġixxu minn flok jaġixxu. Kristjani jmutu qabel żmienhom, tinejlek għaliex għax jirreaġixxu minn flok jaġixxu. Meta tgħid jiena nemmen il-kelma tal-Alla, Alla ħadek bis-serjetà u anke d-demonju. Kienet il-fidi li ġalet lill-Abram jobdi s-sejħa ta' Alla meta dan qallu biex imur fl-art li kien se jagħtih bwirt. U telaq bla ma kien jaf fejn sejjer. Fejn sejjer pastor, ma nafx. Ħansifer, fejn sejjer, ma nafx. X'ħad tagħmel, ma nafx. Aħwa, ċemperu x'madanis, il-fellowship, għajni tolbu għal-pastor, mux jitsew. Ħaj sifer, li ma jroplan ħadaqbat, ma nafx. Sa kif nasal l-airport inkun naf. Darba mela tal-wiet, darba mela predikatur kbir, famus. Għallu ridek tmur l-airport, ma l-airport, għallu qbat l-aeroplan, u għallu rridu minn l-Amerika, għallu rridu qbat aeroplan titira lejn l-Ingilterra. Ma l-Ingilterra, għallu hemm familja rridek mur iżżurhom. Mur itlu fuq dik it-tifla, qiegħda tmut. Tala fuqha, fiqet, għallu se tmur lura.
قال له ما تعرفش كم جيتني دين التتيرة. قال له انت ما كنتش تعملها لبنتك؟ ديك بنتي. جون جي ليك مرة سمعوا مقرأ فوق ده والناس تلا اللي بلهو الدنيا بالفيدي. قال له بيخ كلش أمور ساوث أفريقيا. قال له ما أنا في الخاتين فيها نقعد بتنوريك. ما من عندها بتنوريك كيف يصل ساوث أفريقيا. تيجي مرة فوقه قالت له نستنيك. المولاي قال لي لخيباتك عندك دار لسته عندك كلش لست. مثلا المولاي قال لي ريدك تمر البايبل كوليدج. قلت له مولاي انت تعرف اللي ما عنديش ما نفرديش البايبل كوليدج. قال لي تجا بروفديت لك مش خان بروفدي لك تجا بروفديت لك. تيجي فيجي انت بروفديت لي قبل ما قالت لي همر البايبل كوليدج. تجا بروفديت لك لخاتمر البايبل كوليدج ابليكا. كيف حتخلص البايبل كوليدج؟ ما نعرفش بالفيدي. بعتوا لي لورا قالوا لي احنا بايبل كوليدج سالفيدي اما نخلصوا الكونتيت $1. قلت له ترى مولاي وعيني شايت. كنت فرسترات مضيق ودسبرات. الستوري انا اكثر تقول لي منك عندكم ال7 inch فيرجن. نسبتشا نرشيفي تلفوناتا في العشيه فتيتي ورا تشامبل مرة. تقول لي برادر انت خدمه البايبل كوليدج؟ لا. قالت لي سجو. قلت لها لا. قلت لها علاش قلت لك؟ قالت لي انت مش سباست تخدمون البايبل كوليدج. قلت لها لا تا. قالت لي ويا للفيرتا. قلت لها خايد وياك المولاي ما فتحش بين المور بايبل كوليدج. قلت له همور كومبانيا تسفين هنسفن شكون نسفن ذاك الزمان السنزفن قاعد فوق الاساس لينيا فوق تاع اللينيا. في العشيه انت مع اختها اللي كنا حبيب في الاساس كنيسه. قالت لي برادر قالت لي علاش بنتي سير بايبل كوليدج؟ تعرفوا على الستوريا شو حفله منكم تعرفوها. قلت له اوبيامنت المولاي ما فتحش الباب على البايبل كوليدج. تجا كان ديفيشلي عليا باش حنعبس من بروفيسيونست باليرينا على البايبل كوليدج. قالت لي علاش ما تليش الاخت البير اللوم ده الوضع يوم ما تجيني يوم البير. قلت لها شو بدي نقدر فاتينا ما كنت الخات ما كنت تاش فيرامنت. قلت له والله كنت فيرا انت تعمل زغور جينا في الناتورال ما هادش مول. اما البايبل كوليدج ورا اللي كنت نجي خرجت من السكولا شي 15 سنه انا جنب السكولا. اماك مش على بحال عاوتا نعملوا بارت تايم كورس ضربه وضربتين في الجمعه. اماك من فلوس ساكله دورة نص سنه فول تايم وتطلع كلش باش من البايبل كوليدج كلش تبندنا كلش. وتشامبلي تاي لي اسمه هني لك اختي ست جماعات يلو كان الاستسخيمه تاع بيت لترا. قالت لي كانوا راقدين اي والرجال تاعها في الصدة شي ساعتين في لودو كلا فيزيون دير لها جزء قال لها حتخلص البايبل كوليدج تاع جوردن. ما كانش تفلين عمر البايبل كوليدج. المولاي قال لها حيتخلصوا له البايبل كوليدج. دي لا استفلين همر البايبل كوليدج جواد نبروفا وهنابليك على البايبل كوليدج. متى قالت لي قلب نزلت في الزربون. كل ما يريد الله من عندك هو تجشي فوق شيت المولاي فوق الكلمة الله فوق شمشار شيت يلك الكل مولاي. هللويا. عندكم شي بونتي ماما ميا نسبر لي
Tallimtu xi ħaġa lejle? Jekk tridu iktar ejja għada fil-għodu. Għax nista' nassigurakom li mhux ħatkun l-istess. It-titlu biss ħajkun l-istess. Number 1, jisimgħu ikdbu daw il-punti. Ħantikom ħanamlilkom 14 il-punt illum. Number 1. Il-fidi dejjem taqbel mal-kelma tal-Alla. Jekk inti aġixxejt kontra għamilt l-Alla gidib. Ismawni, bħala Kristjan inti ma tistax taġixxi fuq second hand knowledge. It has to be a revelation to you. Tkun revelazzjoni għalik. Imma dak fi u għala tkun revelazzjoni għalik. Il-verità li tkun taf int teħlisek, mhux il-verità weda teħlisek. Il-verità li tisir revelazzjoni ħajja għalik. U jekk għadha mhix revelazzjoni qatta ħin iktar mal-mulej immedda tal-kelma. Sakemm inti u l-kelma ma tistax tifridkom għax isiru ħaġa waħda, kull azzjoni li tkun int ħaġa waħda mal-kelma. 2. Il-fidi tħares biss lejn il-kelma tal-Alla. Il-fidi tħares biss lejn il-kelma tal-Alla. Number 3. Il-fidi biblika tikkonsidra biss il-kelma tal-Alla u l-wedit tal-Alla. Il-fidi tikkonsidra biss il-wedit tal-Alla. Number 4. Il-fidi ma tikkonsidra qatt iċ-ċirkostanzi. Il-fidi ma tikkonsidra qatt iċ-ċirkostanzi. Number 5. Il-fidi ma tikkonsidra qatt l-emozzjonijiet u l-feelings. Il-fidi ma tikkonsidra qatt l-emozzjonijiet u l-feelings. Moħkom hemm għax il-feelings jitkellmu lingwa kontra l-fidi. 6. Il-fidi tara u tħares bil-fidi tħares dak li ma jidirx fin-natural. Il-fidi tħares bil-fidi b'għajnejn tal-fidi lej dak li ma jidirx fil-fiżiku. Il-fidi tħares lej dak li ma jidirx fil-fiżiku. Aħjar tirrepetu għammi għajta, daw l-affarijiet, biskom qed tisqarruhom. 7. Il-fidi, dejjem qed ngħidu għal-fidi biblika, il-fidi kristjana biblika, il-fidi ma tagħmilx sens. Il-fidi kristjana biblika mhix loġika. Għalhekk hija bluha. Għanna l-ġanejda di. Il-fidi biblika mhijiex loġika. Il-loġika tgħidlek jekk weġġajt ejt għajma, ouch. Il-fidi tgħidlek jekk weġġajt ejt permezz tal-ġrieħ ta' Ġesu jien infejja dik bluha. Tridni nikdeb għalhekk il-Bibja tgħidlek ħalli ddajjef li ejt jien b'saħħti. Let the weak say, I am so weak. Oh, I feel so weak. Please, Pastor. Please, please. Yo. Sena. Ma Pastor, allura ma turax a kompassjoni. Ġessu wera kompassjoni billi dawrulhom l-attenzjoni lej il-kelma. Inti nitħassrek tridni jew infejqek. Inti min jitħassrek trid jew milli jgħinek xi ħadd tara r-riżultat.
Punt 7 nerġa' ngħidilkom, il-fidi ma tagħmel sens, mhix loġika. Għalhekk il-Bibja tgħidlek temmen b'qalbek mhux b'moħħok. Hemm messaġġi iktar fuq il-fidi, il-ħsibijiet tiegħek, il-loġika tiegħek huma għadu għall-fidi. Għadu. Il-battalja tiegħek hija bej il-moħħ u l-qalb. Alla jkellmek f'qalbek u x-xitan jkellmek f'moħħok. Nibdew messaġġ ieħor minn issa. 1, 2, 3, 4, 5. Ready? 5, 4, 3, 2, 1. Bis-sedet ngħidilkom. Lejla ġejtu għal stretching class. U ħafna minnkom ħadu ħorġu hekk. Għal daqs kemm ġebbitkom. Issa xi ħadd jaqbad dik il-biċċa u jagħmilha mim. Enjoy. Qed nieħu pjaċir li qed nikkontribwixxi għal ferħ ta' ħajtek mingħajr int miżeru. I don't react, I act. Pastor, ma ħadejdilhom xejn, għax kemm qed jgħidu. When you are the topic, it's because you are on top. Let them write. Msiken. Halleluja. Il-fidi ma tagħmilx sens, mhix loġika kulħadd jgħidha. Il-fidi ma tagħmel sens. Infatti tagħmel fidi, mhux sens. 8, issa battilkom 3 darbiet. 8. Id-dinja tara l-fidi tiegħek bħala bluha. U għalek tgħidilkom intkom boloħ, intom għandak dak ġennek. Infatti mhux jien ġennintek issa nifhem li jitħares, nifhem li jiena raġel sabiħ, all right, nifhimha dik, jiġifieri taħsibx ħafna fuq għax nifhem li Alla minni sabiħ, imma give it to them, they love it. X'ista ngħidlek? Li ħanqod ngħidlek jiena raġel ikraħ. Mhux hekk nibqgħu. Halleluja. Jekk int ikraħ, ikraħ int, jien sabiħ. Halleluja. Hallelujah, I'm having fun in the sun. Amen. Thank you, Lord. Mela. Id-dinja tħares li l-fidi tiegħek u tgħidlek iblaħ. Jekk inti kapaċi tasalem fejn xi ħadd jgħidlek int iblaħ, għid grazzi mulej qed nagħmel dak li suppost jiena nagħmel. 9. Il-fidi tagħmel l-Alla content bik. He is pleased with you. You're pleasing God. Aħna suppost we are called God pleasers, not men pleasers. Mela if I want to be a God pleaser, I have to by force be a man of faith. Full stop. Il-fidi tiggarantilek il-premijiet. Sew fuq din id-dinja u sew fuq li ġejja. Punt 10. Il-fidi tiggarantilek il-premijiet. Punt 11. Il-fidi tgħinek timmatura fil-karattru spirituali tiegħek bħal Alla. Jiena u inti irċivejna d-DNA ta' Alla. Jiena u inti irċivejna in-natura ta' Alla. Hija l-fidi li ħatejnek tikber
fin-natura tal-Alla u Kristu. 12. Il-fidi dejjem topera kontra is-sensi. Il-fidi dejjem topera kontra mela jekk int tħoss hekk il-kontra hija l-fidi. Jekk inti id-demonja fisfisek jgħidlek mhux ħajr nexxilek, il-kontra ħajr nexxilek. Jekk inti l-għadu jibda jbeżżek li m'intix ħatoħroġ minn din is-sitwazzjoni, mela ħatoħroġ minn din is-sitwazzjoni. Dak li Alla biss huwa etern, pija kollox temporanju. Għalhekk m'għandekx tirreaġixxi għax tkun qed taġixxi fuq xi ħaġa temporanja u titlef dak li huwa etern. Amen. 13. Il-fidi tissupera u tħares lil-in mill-biża'. Teleb il-biża'. Il-fidi teleb il-biża'. Ħanilkom xi ħaġa. Xi kultant, pereżempju, nintaqa' ma' nies, aħwa, jgħidu li pastor, qed nibża li jerġa' jaqbadni. Jew qed nibża li jerġa' d-demonju joppressani. Il-fatt li inti qed tibża tiġa qed issir kalamita u ħajakkomodak. Għax bħalma l-fidi tattira lill-Alla, il-biża tattira lill-għadu. Għalhekk riċenti kellna xi ħadd beda jgħidli pastor jiena nħlist imma qed nibża li reġa' daħal. Se nifti. Il-fatt li qed tibża tiġi ħażin. 1. U number 2, id-demonju huwa giddib. Melek għallek li reġa' daħal mhux vera ma reġa' daħal. Sakemm ma sidintux inta m'intux invid. Sewa, mhux vera jkun reġa' daħal. Imma juża l-biża' tiegħek bħalma Alla juża l-fidi, juża l-biża' tiegħek id-demonju. U jakkomodak. Biex imbagħad inti tmur id-dar mela mhux vera fiqt, mela mhux vera nħlist. Vers 14. Il-fidi xorta taġixxi meta hemm id-dubji ifessfsu widnik. Ħanerġa' ngħidha di. Il-fidi xorta taġixxi fuq dak li hemm miktub, fuq xejn il-mulej. Xorta taġixxi fuq dak li hemm miktub meta d-dubju qed ifessfislek fuq widnik. Iċ-ċirkostanzi kollha li inti ssib fihom il-ħajja ġiblek, xi kultant anke nies iġibulek, imma dejjem l-għadu jinqeda b'ċirkustanzi biex jisraqlek il-fidi, ma tistax toġob iktar lill-Alla u jispiċċa iċ-ċirkustanzi u jisiru id-deterrent u d-distrazzjoni tiegħek biex inti ma tibqax timxi bil-fidi. Innota, id-dinja tibbombardjak kontinwament biex inti taqa' għall-emozzjoni, taqa' għall-reaction, taqa' għal xi tħoss, taqa' x'qed jgħidu, biex taqa' kontinwament. Għalhekk is called il-battalja u t-taqbida tal-fidi. Itqabdu, iġġieldu it-taqbida tal-fidi. Il-fidi tiegħek hija il-mira tal-għadu kontinwu. Amen aħwa. Thank you, Lord. Come praise and worship. Għalhekk xejn laqqas ħaġa waħda ma hija impossibbli l-Bibja tgħid għal dawk li jemnu. Għax il-fidi ma tħares lejn ċirkostanzi. Il-fidi telep iċ-ċirkostanzi. Il-fidi ma tikkonsidrax iċ-ċirkostanzi. Il-fidi ma tagħti l-ebda importanza
għal dak kollu li huwa il-vuċi kontra xtejt il-fidi. Il-fidi tgħidlek jekk Alla qala ekku. Mhux jekk inħossa. Imma x'ma rajt xejn, x'ma ħassejt xejn. Iqaf. Erġa' mmur studja fuq il-fidi. Il-fidi tgħid dak li Alla jgħid. Ejdu ma jgħidaw. Tgħid dak li Alla jgħid. Jekk inti taf xejn Alla fuq saħħtek, toqgħodx tirrepetix għallek it-tabib. Men! Kemm hawn min jaħasra. Italmu l-prinċipju tal-qawwa tal-ilsien. Li bil-sinek tista' tisħed u tbirek lilek nifsek tista' tagħti s-saħħa u tmarrak lilek nifsek. Mur aqra kapitli sħaħ. Bil-sinek tista' tiġġustifika lilek nifsek u tikkondanna lilek nifsek. U l-ilsien minn fiex jitkellem? Mill-milja tal-qalb. Halleluja. Il-fidi temmen li dak kollu li hemm qudiemi kollu jrid iżul. Kollu jrid imil. Kollu jrid jibbendja. U kollu jrid jinbidel għal glorja ta' Sidi Ġesu Kristu. Għax jien ġejt imwijat vittorja fuq id-dinja kollha permezz tal-fidi. Halleluja. Grazzi Ġesu. Amen. Let's pray. Issa wara di ċabċipa, natu glorja l-Alla żgur, għanejlek għamel dil-ġimgħa isma' dal-messaġġ kull jum. Darba kull jum, qed ngħidilkom. Qed nagħtikom qatt m'għidtilkom għall-ebda messaġġ ieħor. Għamlu dil-ġimgħa kull jum isimgħuh. Dan l-istess messaġġ. Kull jum. U le mhux tiġa smajtu, ismani qed ngħidlek kull jum isma' dal-messaġġ għal dil-ġimgħa. Għax kif ħad toħroġ minn dan il-bib, kif ħad min dan is-siġġun, kif ħad mur ix-xogħol għada, jew it-tnejn li ġej, l-ewwel ma ħajkollok attakkat. Il-fidi. Għaw xi ħadd illejla jgħidli Pastor, kelli bżonn nisimgħa dan il-messaġġ. Halleluja! You're at the right place at the right time. Grazzi Ġesu. Amen. Għaw xaħat il-lejla b'mod ġenwin, b'mod sinċir jgħid li Pastor jina l-lum rrit namel għazla u pasta fidi. Rrit impoġġi l-fidi tiegħi f'Ġesu Kristu. Nitolbu jsalvani, jiġi f'ħajti, jaghfir li d-nubieti u millu mill-qudiem impoġġi l-fidi tiegħi vera f'Ġesu bħala s-sit tiegħi u s-salvatur ta' ħajti. Għaw xaħat illum għall-ewwel darba. Għadak qatt ma miltu dan il-pass inti. Minnar dan il-pass ma tistax issalva. Ma jistax kollok nubietek magħfura, ma tistax mur il-ġenna, ma jistax itwilet minn ġdid. Ismek ma jistax ikun miktub fiktib tal-ħajja. Ma jekk inti tagħmel dan il-pass illum, Alla jwedek il-ħajja ta' dejjem, il-maghfira ta' nubietek, titwilet minn ġdid, tissejjaħ iben u bint Alla fi Kristu Ġesu. Jekk dan il-pass qatt ma miltu u l-lejla titkun ċert jew ċerta li tagħmel dan il-pass, olli jdejk hawnhekk, hawn xi ħadd il-lejla. Tixtaq tagħmel deċiżjoni għal Ġesu, hawn xi ħadd wan min iktar, tixtieq tagħmel deċiżjoni għal Ġesu. Jekk inti tmut il-lejla u inti m'intix ċert li inti salvat, x'qed tistenna qalbi? Ħajtek tista' tintfilek u bħal nifs ħakka ta' għajn. Mhux qed ngħidlek kun reliġjuż u mhux qed ngħidlek iġġojna River of Love, qed ngħidlek għażel il-Ġesu. Illum Ġesu qed jgħażlek. Għażlek se jaħlek qed jgħidlek ejja poġġi l-fidi tiegħek fija u imxi warajja. Hawn xi ħadd lest jagħmel dan il-pass illejla l-ewwel darba li jdejk. Hawn xi tlieta minnkom. 1, min iktar, 2, min iktar, 3 wara, kulħadd iqum bil-wifqa. 4, grazzi Ġesu, ħalleluja. Olli jdejkom. Grazzi Ġesu. Kulħadd jitlob dit-talba warajja b'mod speċjali dawk li intom ollejtu jdejkom. Isimgħuni, toħorġux il-lejla minn hawn l-istess. Anka jien ħanoħroġ mibdul. U rrid nibqa' ninbidel, u rrid nibqa' mibdul. Ma rridx xejn dak li jiena pridkajt kollu għalija rridin. Amen? Għax jekk Ġesu wedni li jiena nkolli l-paċi, li jiena jkolli l-ferħ, li jiena jkolli s-saħħa, u għad nara li daw l-affarijiet ma nara xejn minnhom jew għandi xi ftit minnhom imma mela senjal xi ħaġa jrid jinbidel f'ħajti. Għax Ġesu mhux giddib u mhux ħanagħmel il-Alla giddib. Amen?
Kulħadd jitlob wara di talba speċjalment dawk li intom mollejtu jdejkom. U jekk hawn xi ħadd fuq YouTube, televiżjoni, fuq Facebook, ejdi talba wara minn qalbek. Ħansek mistoqsija qabel ma nitolbu. Fejn f'ħajtek għamilt reazzjoni jew ħaġi xejt fuq xi smajt, xrajt, x'qalulek, x'ħassejt? Ħanajdlek minn issa ċorru tont, smajt il-messaġġ. Il-moment li għamiltek kien tiħriġ mill-fidi, paxxejt il-ladu u belek. Ma lejla, tista' tgħid pastor, forsi tgħidlina diġà Kristjana. Lejla tgħid jiena lejla qed nagħmel bidla f'ħajti wkoll, anke vola jiena Kristjan, imma qed nagħmel bidla f'ħajti. Millum irid nkun persuna ta' fidi, għax il-mulej wedni li jekk jiena vera nimxi bil-fidi, nara l-vittorja. Nara r-rebħa. Mela jew Alla huwa vera jew jien, jew Alla giddieb. Jew jiena mhux vera qed nimxi bil-fidi. Amen? Kulħadd jgħid talba warajja minn qalbek, jgħidha warajja, mill Miss Qaddis. Nirringrazzjak tal-kelma qaddisa tiegħek. Ġesu, nemmen qalbi kollha, minn qalbi dan nemmnu. Li inti li ben tal-ħaj. Li inti mittalija fuq is-salib. U li permess tal-mewt. U l-qawmin tiegħek int salvajtni mulej. Ġesu, salvani. Aħfir li d-nubieti. U millum il-qudiem kun is-sit tiegħi u s-salvatur ta' ħajti. Aħsilni bid-dem prezzjuż tiegħek. Imlini bl-Ispirtu Santu. Ħaġġeġ ġeffija malej. Nar qaddis. U konsma u eqret id-dubju, il-biża u kull deċiżjoni li jiena għad tagħmilt barra mill-fidi malej. Għax il-fidi terbaħ fuq id-dinja, terbaħ fuq id-demonju, terbaħ fuq il-mart. Il-fidi tiegħi fi Kristu u fil-kelma qaddisa tiegħek mulej tirbaħ fuq kollox. Dan intu għattuli mulej. U din hija l-verità li jiena rrid nibni ħajti fuqha. Fejn jien mxejt fid-dubju, fejn jien ħallejt il-biża tal-ibni, fejn jien għamilt reazzjoni minn flok azzjoni, fejn jien irreġixxejt mulej minn flok aġixxejt bil-fidi illum nitolbok aħfilli Ġesu. Għamilni persuna ta' fidi, għax naf li bil-fidi jina nista' noġob lilek. U dak kollu nitolbok, inti tatiju li mulej, dan li inti wetni mulej. Millum il-qoddim niddikjara minn qalbi fil-prezenza tal-Alla, fl-anġi tiegħu, u qoddim is-sema jien ta' Ġesu Kristu. U nemmen il-kelma tiegħek mulej. Millum il-qoddim sakemm issejjaħ li biex miegħek il-ġenna. Dak il-post li naf li jeżisti. Avolja ma rajtux, imma nemmen li jeżisti. Għax inti wettuli, jiena nemmen mulej. Lilek kull glorja u tifħir fisem Ġesu Kristu. Amen u amen. Għattu ċebċi bakbira lil-mulej. Halleluja. Halleluja. Grazzi Ġesu. Għaldaw kolla jintom fuq YouTube u Facebook. Għaldaw kolla jintom parti minn Familja River of Love. Daw kolla sew id-denaw prezentu minn tomx. Ed nejdilkom 7 tim. Isimaw kull jum il-ġimgħa d-dieħla. Kull jum isimaw. Amen. Il-paċi ma'kom YouTube u Facebook. Narawkom għada fil-ħodu.